Ian Daniel Pruitt, un fisioterapista. Il giornata di PKT è ti involvi di filodo, li prepara e scegli ultra pazienti da canara. Generalmente col mi conta che il paziente ne ha più malinta l'appuntamento. Un batman filodo ne do ne ha il paziente o ne sdoma o fil gym o fil pool o quasi tovrani con la namlo treatment o col fil camata home stress. Un bat fl-aħħar ġurnata kollu nagħmlu reporting u documentation kollha għalli konna kollox recorded kif suppost. L-isfidi ta' kull jum jinkludu li tkun integrat ħafna mal-pazjent, jiġifieri mhux tkun taf biss kif inhu fiżikament, imma wkoll mentalment u tkun taf the big picture tiegħu. Sfida oħra li biex ikollok komunikazzjoni mal-familja, għax ġeneralment ikollhom ħafna mistoqsijiet fuq il-pazjent u jkunu jridu jafu kollox. L-ikbar soddisfazzjon hi ovvjament meta l-pazjent imur id-dar fil-kondizzjoni li jrid jew li trid. Di ġeneralment tkun li nippruvjaw kemm jista' jkun il-quality of life tal-pazjent. Il-fizjoterapi wkoll huwa xogħol interessanti ħafna, m'hemmx għalfejn ġust tagħmel l-undergraduate fl-università, mbagħad tista' tkompli tistudja fej trid bażikament. U importanti u koll li fil-fazi tal-studio ma t-taċx għal-kom għax t-taċx għal-kors ma fl-ħamil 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 għal-kors ma fl-